Heritage Malta fetħet mill-ġdid is-sit preistoriku ta' Ardalam wara li kien ilu magħluq minn Marzu li għadda biex isiru xogħlijiet estensivi li se jiżguraw esperjenza memorabbli u holistika għall-viżitaturi. Dan sar b'investiment ta' 250,000 euro u huma parti minn proġett ferm ikbar li la darba jitwettaq se jara li s-sit ta' Ardalam isir parti minn park li jkun jinkludi 4 widien u jwassal sa tarf ħalsafi. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zamit, spjega x-xogħlijiet li saru fosthom rinnovar taż-żewġ swali ewlenin tal-Mużew ta' Ardalam, boġġetti esebiti għall-ewwel darba, bidla fis-sistema tad-dawl ġewwa l-ar kif ukoll servizz ta' audio guide. U l-vizitatur jista' jgawdi minn esperjenza ftit ġdida. Ħanna investiment fl-interpretazzjoni ġifieri ħajjifhem aktar min iżurna x'inhu dal-ar, x'inhu s-sinifikat tiegħu u wkoll x'għandna ġewwa l-ar. Is-sit issa jinkludi wkoll ġnien edukattiv bl-isem ta' ġnien Dinja Waħda fejn l-għalliema jistgħu jmorru mal-istudenti tagħhom għal lezzjonijiet interattivi f'kuntatt man-natura. Waqt żjara fuq il-post id-direttur eżekuttiv ta' Heritage Malta, is-Sur Mario Kutajjar, faħħar ix-xogħol li sar f'qasir żmien filwaqt li l-Ministru għall-Kultura u Wirt Nazzjonali José Herrera sqar li f'kull proġett u inizjattiva Heritage Malta dejjem turi ħilita. Qegħdin ninvestu fil-mużewijiet tagħna u nagħmluhom aktar interattivi mal-viżitaturi u allura aktar jattiraw nies għax l-esperjenza hija waħda aktar ħajja. Il-Gvern tant jemmen f'dan il-proġett, f'din l-idea, li din is-sena fil-budget ivvota 3 miljun euro speċifikament biex aħna ntejbu u nammeljoraw il-mużewijiet tagħna.